Is-sewwieq Norveġiż ta' 43 sena residenti Kerċa Mawdex ġie akkużat li kkaġuna l-mewt ta' mara mill-Latvja u li weġġa 7 persuni oħra waqt li kien qed isuq fis-Sakra. Il-każ seħħ l-għada ta' Santa Marija meta l-akkużat kien involut f'ħabta frontali fi triq l-imġara Jinsila Mawdex. Il-vittma Ivy Evison, om ta' żewġ titfal residenti Swieqi, kienet ġiegba fil-vettura misjuqa mill-akkużat. Hija tilfet il-battalja mal-mewt wara ġimgħa tissiret tal-ħajta fit-taqsima tal-kura intensiva. L-erba filgħodu n-Norveġiż tressa l-qorti ta' Għawdex u ġie akkużat ukoll li kkaġuna ġrieħi gravi fuq Amerikan ta' 47 sena li joqgħod is-Swieqi u Ġermaniż ta' 51 sena residenti x-Xara. Huwa ġie mixli wkoll li darrab gravi żewġ subien wieħed ta' 9 snin u ieħor ta' 14-il sena, it-tnejn minn Nadur. Huwa ġie mixli wkoll li kkaġuna ġrieħi ħfief fuq mara mill-Kanada ta' 45 sena, tifel ta' 12-il sena u raġel ta' 36 sena l-koll minn Nadur. Il-Pulizija xliet lin-Norveġiż li kkaġuna dan l-inċident fatali għax kien taħt l-effett tal-alkoħol li saq b'negliġenza b'mod traskurat u perikolus. Fil-fatt huwa ġie mixli li qabeż il-ritmu tal-veloċità li tippermetti l-liġi u li kkawża ħsarat fuq vettur oħra d-danni ta' terza persuni. Quddiem il-Maġistrat Paul Koppini huwa wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih u ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet tal-qorti. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-Ispettur Gawċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.